It-tesserati huma l-pedament tal-Partit Nazzjonalista u parti essenzjali mir-riforma li l-partit qed iwettaq. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Dalija waqt attività tesserati li twildu propju fl-1964, is-sena li fiha Malta saret indipendenti. F'diskors tal-okkażjoni Adrian Dalija appella lil dawk ta' rieda tajba biex ikomplu jissieħbu fil-Partit Nazzjonalista għaliex hu għodda politika għall aħjar ġejjieni għall poplu Malti u l-unika alternattiva għall gvern li mhux iqassam il-ġid b'mod ġust bejn kulħadd u fakkar kif miftit 55 sena ilu illum il-Partit Nazzjonalista għandu 24,000 tesserat, bżieda ta' 1,700 tesserat ġdid fl-aħħar sena, l-akbar ammont ta' tesserati fi 13-il sena. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rat ħajr li tesserati għax-xogħol volontarju tagħhom fil-partit mingħajr ma jistennew xejn lura u appella lin-nies li jixtiequ arja nadifa li jridu li l-erda tal-ambjent tieqaf, li jridu jiġġieldu l-gvern korrott, li ssir ġustizzja u li jridu l-ġid jitqassam bejn kulħadd sabiex il-koll jissieħbu fil-partit. Adrian Dalija temm jgħid li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qiegħda tkun il-vuċi tan-nies biex tieqaf il-gvern li jrid jirrompla minn fuq kulħadd u bit-tfassil ta' pjan fit-tul il-Partit Nazzjonalista se jagħti ġejjieni aħjar l-aqwa ġejjieni għal pajjiżna u għal uliedna. Fit-tmiem l-attività l-kap tal-Partit Nazzjonalista qassam ċertifikat li dawk kollha preżenti li twildu fl-1964 li fosthom kien hemm żewġ aħwa tewmin u żewġ koppji miż-żewġa.